Il-Prim Ministru Joseph Muscat reġa' stqar li l-weda favur kontijiet orħos ta' dawn l-ilma qed tinżamm. Id-deadline l-ewwel waħda l-ikbar waħda kienet għall-familji, it-tieni waħda kbira wkoll għan-negozji. Ħajġu mismuma t-tnelli huma. Serraħ ras ukoll min qed jaħseb li traħis fil-kontijiet ta' dawn l-ilma se jkun ifisser taxxi ulterjuri. Mhux ħajkun hemm l-ebda tip ta' ħlasijiet żejda. Għaliex? Għax jiddependi fuq il-fatt li salvajna l-Ena Malta, jiddependi fuq l-interconnector, jiddependi fuq l-eluq tal-Marsa, jiddependi fuq il-power station il-ġdida. Fil-mod ta' kif dan il-kuntratt ħajkun spreddjat fuq numru ta' snin li jkollok delay ta' numru ta' xhur fuq waħda biss minn dawn l-elementi ma ħatfisser assolutament xejn. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li s-suġġett se jkun diskuss fil-Parlament mal-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzija sal-lura Malta u jinsab iċ-Ċina f'diskussjoni ma' Shanghai Electric Power li se jinvestu f'sem ta' 33% tal-Ene Malta b'investiment ta' 320 miljun euro. Kanku qed jagħmel stqarrija fil-Parlament qiegħed naħseb li din tkun nhar l-erba' li ġejjin ikun hemm il-Parlament ikun ibbriffjat u jkun hemm diskussjoni. Il-Prim Ministru kien mistoqsi wkoll dwar l-Air Malta u qal li se jirrispetta l-miri stabiliti mal-Kummissjoni Ewropea għar-ristrutturar tal-kumpanija. Irrefera l-kwistjonijiet mhux mistennija bħal dik fil-Libja li għamlu lan tal-Gvern u tal-Air Malta aktar diffiċli. Iżda l-messaġġ tal-Prim Ministru kien pożittiv. Ta' prinċipju huwa li l-Air Malta tibqa' fil-kontroll tal-Gvern Malti, għasem dubju ta' xejn, u li whatever the case, irridu we get our house in order. U l-ewwel priorità hija u tibqa' li l-pjan ta' ristrutturar jidħol fis-seħħ. Dik hija l-priorità li fuqha aħna qegħdin nikkonċentraw 100%.